Fla politika f'Birkir Kara l-Prim-Ministru reġa fisser kif pajjiżna sejjer tajjeb. Għandna biex niftaħru? Għax pajjiżna huwa fost il-ftit pajjiżi fuq quddiem net li qed jirnexxielhom iġibu riżultati eċċellenti f'dak li għandu x'aqsam mal-ekonomija. Il-Prim-Ministru qal li f'qasam wara lieħor Malta qed takkwista rekords pożittivi. Rekord fit-turiżmu. Aħna il-pajjiż li rnexxielna fl-esportazzjoni inġibu żieda ta' 32% imqabbel ma' sena ta' qabel. Lorenz Gonzi tkellem dwar is-summit fl-Unjoni Ewropea fejn sar id-dikjerazzjoni li sal-2015 l-ebda pajjiż m'għandu jibqa' maqtuħ mill-grid tal-enerġija tal-Unjoni Ewropea. Lorenz Gonzi għatta parti sostanzjali mid-diskors tiegħu jikkritika l-ħidma ta' gvern laburista ta' 30 sena ilu. Meta dak iż-żmien kenna pajjiż illi biex tixtri biċċa ċikkulata kien ikollok tħokk xi ħadd tgħidlu isma' milli pjaċir. Meta dak iż-żmien għal television tal-kulur kien ikollok tħallas 50 lira